F'attività politika fl-Orfeon fil-Gżira, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela qal li l-għażla fit-8 ta' Ġunju li ġej hija bejn min irid l-għaqda fil-pajjiż u bejn min irid il-firda fost il-poplu Malti u Awċi. Dr. Bela qal li dan il-poplu għandu wisq iktar x'jaqdu milli x'jifirdu. Qal li pajjiżna u l-poplu tiegħu u żgħir wisq biex jinfired. Saħaq fuq għaqda fil-pajjiż u qal li fejn hemm il-firda, il-Partit Laburista jrid ikun l-aġent tal-għaqda nazzjonali u tal-imħabba. Huwa saħaq li l-Partit Laburista wettaq dak li wiegħed, għal kuntrarju tal-Oppożizzjoni li qal li moħħa biss biex tinfex fin-negattività u gwerer qaddisa. Il-Prim Ministru qal li se jkompli jirriforma lil Partit Laburista anke fl-interess ta' bosta attivisti ġenwini li qal li għandhom jibqgħu iffukati fuq l-għażla ta' 8 ta' Ġunju. Huwa semma kif mhux kollox perfett, imma għax hemm l-umiltà lest li jkompli jmexxi lil dan il-pajjiż biex jirriforma u jitwettaq il-mandat li ngħata fl-aħħar elezzjoni biex l-1000 proposta jsiru 1000 kisba. Tenna li dan il-gvern żied u se jkompli jżid il-pensjonijiet u jżomm il-prezzijiet tal-kontijiet tad-dawlu lil ma stabbli. Qal li waqt li l-Oppożizzjoni moħħa biex tkisser u tirradikola r-riżultat, l-investimenti f'pajjiżna se jibqgħu ġejjin. Sostna li waqt li ħaddieħor ma jgħidx se jagħmel għax bla pjan, il-Gvern ħadem biex itejjeb il-kundizzjonijiet tal-għalliema u tal-ħaddiema fil-privat. Il-Prim Ministru tenna li l-poplu jixraqlu l-verità u l-ġustizzja u qal li l-Oppożizzjoni ma neħħitx l-arroganza li kellha meta kienet fil-Gvern u qal li huwa konvint li l-poplu se jerġa' jirrifjuta l-arroganza tagħha. Il-Prim Ministru temm id-diskors tiegħu billi qal li l-għażla ta' 8 ta' Ġunju hija għażla bejn min irid Malta maquda u min irid imexxi politika li tagħmel ħsara lil pajjiżna.